B'investiment ta' madwar 200,000 euro ġiet inawgurata komunità sportiva oħra fit-tennis club Fir-Rinella ġewwa l-Kalkara, li ma' proġett kien ilu mistenni mill-klabb. Il-proġett ġie mibni f'żona storika li tmur lura għal żmien l-ammiraljat Ingliż u fost ix-xogħlijiet li saru kien hemm estensjoni tal-court b'żieda ta' 1.5 metri, playing area b'dimensjonijiet ta' livell standard, tqiegħdet xibka doppja fuq il-wiċċ eżistenti, tqiedu pajpijiet biex tgħaddi s-sistema tal-elettriku għall-floodlights u livellar mill-ġdid minħabba x-xita. Ġiet installata wkoll fence ġdida kif ukoll seats ġodda għall-ispettaturi u dera isbaħ lill-court innifsu permezz ta' żeba' apposta u approvata mill-Federazzjoni Internazzjonali tat-Tennis. Dan il-proġett li beda f'April tas-sena l-oħra tmexxa mid-Dipartiment għax-Xogħlijiet Pubbliċi u tlesta f'Lulju li għadda. Proġett li tejjibna l-kwalità u l-livell għoli fil-logħba tat-tennis ta' dan il-klabb. U għenuna biex dan investiment li kieku għalihom ma kienx possibbli għalina bir-riżorsi limitati li għandu klabb volontiera isir. Waqt l-inaugurazzjoni l-Ministru għall-Infrastruttura jimborġ saħaq kif permezz ta' dan il-proġett il-komunità sportiva se tkompli tgawdi minn kwalità aħjar anke fuq livell sportiv. Is-Segretarju Parlamentari Chris Saġus spjega kif dan il-proġett wettaq il-ħolma tal-membri ta' dan il-klabb. Fil-waqt li s-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima semma kif il-Gvern se jibqa' impenjat li jkompli jsaħħaħ l-investiment fl-infrastruttura sportiva b'diversi proġetti.